Il-fatalitajiet f'pajjiżna kawża tal-COVID-19 issa telgħu għal 369 persuna. Kważi 370 familja li dan il-virus sewa l-ħajja ta' xi ħadd għażiż għalihom. Fl-aħħar sigħat 5 persuni oħra tilfu ħajjithom kawża tal-COVID-19. Il-vittmi huma żewġ irġiel ta' 68 u 85 sena u 3 nisa, 2 minnhom ta' 74 sena u mara oħra ta' 84 sena u ma kienu kollha rikoverati fl-isptar Mater Dei. U minn Marzu nkunu nistgħu nibdew mixi lura lejn ir-ritorn għan-normalità. Fl-aħħar 24 sigħa tħabbar ukoll li kien hemm total ta' 210 każi ġodda pożittivi għal dan il-virus. Hekk kif pajjiżna ta' kuljum qed jirreġistra numri għoljin ta' każi pożittivi, il-varjant Ingliż qed jiddomina il-każi lokali b'aktar minn 75%, f'waqt li jidher ukoll li żiedu il-każi tal-varjant mill-Afrika t'isfel. Apparti il-każi ġodda kienu 230 il-persuni illi fiequ fl-aħħar sigħat. Il-total ta' każi attivi issa niżel għal taħt 3,000, bit-total ta' dawk illi fiequ jammonta għal aktar minn 24,000 persuna. Sissa nataw ftit aktar minn 140,000 doża tal-vaċċin, b'aktar minn 43,000 persuna jieħdu t-tieni doża.